Għada, Iva, se nkun qiegħed nuri lill-Gvern illi jista' jkollu pjanijiet serji, kredibbli u li jagħtu lil pajjiżna tama. Għax biex nissaħħu flimkien irridu l-ewwel ninsaħħu individwalment, imbagħad nissaħħu kollha bħala poplu u mbagħad flimkien insaħħu lil pajjiżna. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħadd filgħodu kien qed jieħu sehem f'diskussjoni dwar il-budget li tmexxiet minn Josiane Camilleri. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-politiku qiegħed hemm biex jagħmel it-tajjeb u għalhekk meta jagħmel id-dover tiegħu m'għandux bżonn daq ta' trombi. Iżda meta jonqos trid tkun l-oppożizzjoni li tikkritika dan b'mod kostruttiv kif se jkun qed jagħmel Bernard Grech fid-diskors tal-budget bit-tema nissaħħu flimkien. Bernard Grech qal li biex insaħħu lil pajjiż irridu nagħtu każ opinjonijiet ta' dawk li ġejjin minn oqsma differenti tas-soċjetà. Saħaq li huwa minnu li bħalissa ninsabu għaddejjin minn pandemija li laqtet lil pajjiżna mingħajr ma ħadd kien qed jistennija. Iżda l-Gvern ta' Robert Abela m'għandu ebda pjan fit-tul u ebda strateġija konkreta f'dan ir-rigward. Verament trid tindirizza l-ixu li qed taħkmek, imma jrid ikollok viżjoni. X'se tagħmel biex ma jerġgħux ninħakmu? X'se tagħmel biex dawn id-diffikultajiet verament indirizzhom b'mod iktar b'saħħtu? U għalhekk qegħdin ngħidu nissaħħu flimkien. Fid-diskussjoni ħadu sem kelliema minn diversi oqsma tas-soċjetà fosthom Graham Bencini, professjonist fil-qasam finanzjarju, u enfasizza li pajjiżna għandu jimxi fuq 3 fażijiet fil-pandemija tal-COVID: short-term plan, recovery plan u long-term plan. Dan sabiex tkun iġġenerata l-ekonomija ta' pajjiżna permezz ta' niċed ġodda. Graham Bencini saħaq fuq l-importanza li pajjiżna ikollu viżjoni ċara u stabbiltà politika, hekk kif sħarixxa li wera li pajjiżna qiegħed fl-ar livell biex jattira investiment ġdid. Min-naħa tagħha Marija Attar, direttur tal-Istitut għat-Tibdil fil-Klima u l-Iżvilupp Sostenibbli, saħqet li kien ta' disappunt li l-budget ta' din is-sena ma kienx ambizzjuż biżżejjed fil-qasam ambjentali. Saħaq li l-Gvern irid jieħu deċiżjonijiet kritiċi llum qabel għada u ma jibqax jipposponi għax inkella il-problema se tkompli tikber. Eżempju ċar huwa t-tibdil fil-klima fejn dan il-qasam mhux qed ikun indirizzat, problema li taf tkun ikbar mill-pandemija li għaddejn minnha bħalissa. Sergio Mallija li jaħdem fil-qasam ambjentali sostna li l-Gvern ma jistax jibqa' jitħaq bin-nies, irid ikun hemm azzjonijiet konkreti li jittieħdu llum stess. Sostna li l-Gvern irid jerġa' jikseb il-kredibilità internazzjonali fejn pajjiżna spiċċa qed jaffaċċja skandli kbar ta' korruzzjoni. Għalhekk il-Gvern irid ikun veritier mal-poplu u dak li hemm miktub fil-budget jitwettaq tassew. Min-naħa tagħha l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi Francine Farrugia tkellmet fuq il-fatt li fil-budget il-kunsilli intesew kompletament. Il-Partit Nazzjonalista kien il-partit li dejjem emmen fil-kunsilli lokali li l-iskop tagħhom huwa sabiex ir-resident ikollu leħen. Għalhekk Francine Farrugia qed tappella biex ikun hemm aktar għajnuniet sabiex terġa' tissaħħaħ il-fiduċja tar-residenti fil-kunsilli lokali.